Ostingat u nies tiegħu qegħdin jippreparaw biex jagħmlu ċelebrazzjoni jekk il-vot tad-divorzju ma jgħaddix. Il-parti tan-nies ta' Ostingat huwa ppjanat għal nhar il-Ħadd bil-lejl fl-akwati ta' San Pawl il-Belt. Qabel ma jaslu hemm in-nies tiegħu diġà ftehmu li ġorru lill-Ministru tagħhom f'Carcade u tpaqpiq mat-toroq tal-ewwel distrett. Huwa fatt iddikjarat li anke jekk il-poplu jivvota iva, Ostingat xorta jmur fil-Parlament u bil-qalb jivvota le. Wara li tkellem b'mod konservattiv fil-Parlament waqt id-diskussjoni dwar id-divorzju, jidher li kien hemm strateġija biex Ostingat ma tantx jidher fil-pubbliku. Dan ma jfissirx li ma kellux sehem f'din il-kampanja referendarja. Ostingat huwa magħruf għaż-żidiet fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma li daħħal meta kien responsabbli minn dan il-qasam u għal attakki personali li spiss jagħmel fuq avversarji politiċi, kif ukoll għall-każ tal-BWSC u t-teddid li jagħmel li jekk il-Partit Nazzjonalista ikun favur id-divorzju lest jirreżenja minn membru parlamentari.